Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija illum il-ġimgħa u x'hekk nitfgħu ħarsitna mod speċjali fuq is-salib ta' Ġesu kif hekk inħeġġiġkom nagħmlu kull nhar ta' ġimgħa u nimmeditawh is-salib ta' Ġesu. Għax is-salib ta' Ġesu kif kien jgħidilna b'mod tas-sew għaqli San Ġorġ Preku għall-ktieb il-kbejr, dak il-ktieb li jgħallimna dak li l-ebda ktieb ma jista' jgħallimulna. Jgħallimna it-tagħlim tal-ħajja, jgħallimna s-sens tal-ħajja, jgħallimna s-sens jew aħjar, jgħallimna xi tfisser il-vera mħabba. Ejjew għalhekk nieqfu ftit mumenti fi skiet, nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna biex titħejjew kif jixraq, ħaniċċelebraw l-Ewkaristija mqazza. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Robert Ferrante. Nitolbu. U Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnet ċekken lilu nnifsu, imla lill-uljiedek ferħ għaddejs, wagħti jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ktieb tal-profeta Osea. Erġa' dur, Iżrael, lejn il-Mulej Alla tiegħek, għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-Mulej u għejdulu, int neħħi l-ħażen kollu, ilqa' tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma salvaniex fuq żiemel aktar ma nirkbuħx. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tiem isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija minn qalbi nħobbhom għalx il-kollha tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jien għad inkun għal Iżrael bħal nida. Ħajjiftaħ bħal ġilju eruqu ixenxel bħal siġa tal-luq. Jinfirxu r-rimmijiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra ta' żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jagħmru taħt id-del tiegħi isiru qishom ġnien, jiżbieħu qishom dilja, imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim? Kont jiena li weġibtek u jien nħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem ħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajjarrafhom kull min hu bil-għaqal għax il-Mulej it-triqat tiegħu dritti. Il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-Mulej. Id-duħajr lill-Alla. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor taħnina tiegħek ħassaħ tijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Int
li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Rod li lena tas salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbi wettaqni. Ftaħt li xuftejja, Sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Meta jiġiju l-Ispiritu tal-verità, iwassalkom għal-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. Kunu melaqlejn bħas-sriep u safjejn bħal ħamiem. Uqgħodu attenti mill-bnedmejn, għax għad jerħukom fidejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellewkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom fidejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispiritu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-għoliet iqumu kontra il-ġenituri tagħhom biex tingħatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Ma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu li bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kikollok tistaqsi naħseb li l-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin jekk temminx falla, naħseb li l-biċċa kbira jgħidulek li jemnu. Imma jekk imbagħad nibdew nitkellmu fuq il-Knisja, id-diskors jista' jinbidel ħafna. Għaliex sfortunatament huma ħafna dawk ħutna Maltin u Awċin li jew għax kienu aljenati mill-Knisja minn xi membri tal-Knisja, jew għal xi raġuni jew oħra x'hekk huma dbetu mir-realtà tal-Knisja żisħuti. Ma nafx jekk tajtux każ din l-aħħar ġimgħa, il-qari, mod speċjali l-Evanġelju, kellemna ħafna dwar il-Knisja. Mela l-ewwel għandna fl-ewwel ġranet tal-ġimgħa kellna Ġesu qed jippried qed jagħmel il-mirakli. F'nofs dil-ġimgħa Ġesu jagħti s-seta lill-apostli fuq l-Ispirti ħżiena u jibgħathom jgħallmu, u kellna l-ismijiet ta' 12 apostlu tal-ħaruf li għażilhom u xekk minn fost id-dixxipli tiegħu biex imexxu l-Knisja tiegħu. U hekk illum Ġesu qed iħejji lil dawn l-apostli u d-dixxipli tiegħu għal persekuzzjoni eżisħuti, mhux hekk. Tajjeb kieku eżisħuti nieqfu ftit u naħsbu dwar
x'inhi l-Knisja? Min hija l-Knisja? Ta' min hija l-Knisja? Eżis jew inżommuha ċara f'moħħna u f'qalbna li l-Knisja laj ta' xi qaddejs, laj ta' xi jisqof jew tal-isqifijiet jew tas-saċerdoti. Laqas tal-Papa, Papa huwa l-Vigarju ta' Kristu u xek dak magħżul bil-qawwa tal-Ispiritu biex imexxi l-Knisja tiegħu f'dan iż-żmien. Però l-Knisja tibqa' ta' Ġesu u ta' Ġesu biss. U jekk xi ħadd iwarrab il-Knisja minħabba dnub tiegħi bħala qassejs jew ta' xi ħadd ieħor fil-Knisja jkun jagħmel żball kbir eżis ħutej. Għax ma jkunx warrab lili, ikun warrab il-Knisja ta' Ġesu. U dil ħaġa rridu nżommuha ħafna ċara quddiem għajnejna f'dan iż-żmien ta' taħwejt u tgerfejx. Żmien li kultant anke l-membri stess tal-Knisja tfixklu. Żmien li fih naraw anke l-iskandli sfortunatament. U x'hekk, meta naraw individwi jaħduha kontra l-Papa, smajna fl-aħbarijiet. Żgur li mhix xi ħaġa ġejja minn Alla, eżis ħutej, żgur li mhijiex. U affarijiet oħra li fixklu lil ħafna, imma jitfixkel eżis ħutej mejn ma jkollux ċar quddiem għajnejh li fiċ-ċentru tal-Knisja hemm Ġesu. U l-blata li fuqha tinbena l-Knisja tiegħu, li fuqha tinbena l-fidi tagħna. U għalhekk eżis ħutej illum nixtieq nagħmel appell biex inżommu dan ċar quddiem għajnejna. U l-Knisja mela waqqafha Ġesu u x'hekk ta' seta' lill-Apostli biex jgħallmu u biex jiċċelebraw is-sagramenti Ġesu, eżis ħutej. U llum bħala wieħed mis-sinjali tagħha hija li tkun Knisja ippersegwitata. Eżis ħutej iva. Il-Knisja anke llum f'diversi nħawi tad-dinja hija Knisja persegwitata. Iva eżis ħutej fadal minnu qiegħed il-ħabs u min qed ibati persekuzzjoni min jiġu maqtul għax jemmen f'Ġesu. Forsi f'pajjiżna wieħed jgħid il-Knisja mhix ippersegwitata. Nista' nkun jien jew int li fuq il-post tax-xogħol pereżempju issib min iwarbek għax int bniedem ta' Ġesu, mhux tal-Knisja ħa ngħid ta' Ġesu. Forsi issib min qisek antikwat. Forsi ma ssirx min jitrattak ħażin f'wiċċek, ma min iwarbek jew min u x'hekk. Forsi min qisek bħala persuna forsi ta' inqas dinjità għax inti timxi wara Ġesu. U allura eżis ħutej in-nisrani jrid ikun lest biex u x'hekk jaċċetta din il-persekuzzjoni jekk biex jimxi wara Ġesu hekk ikun meħtieġ. In-nisrani li jrid ikun popolari fid-dinja ma jistax jgħix ta' nisrani veru. Għax id-dinja kif jgħidilna Ġesu tħobb il dawk li huma tagħha u tobgħod u twarrab lil dawk li mhumiex tagħha. U n-nisrani ma jistax ikun tad-dinja. In-nisrani li jfittex li jkun tad-dinja huwa nisrani li qiegħed jittradixxi is-sejħa li jagħmillu l-mulej. U hija għalhekk illum eżis ħutej nagħmlu ħilitna biex hekk inkunu nsara veri. Insara li mhux ifittxu li jkunu popolari fid-dinja, imma nsara li jfittxu li jagħtu x-xhieda tal-fidi tagħhom, insara li jfittxu jagħtu x-xhieda ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Dinja eżis ħutej li ovvjament bedet mill-fidi. Dinja li ma intebħetx li meta titbiet minn Ġesu mill-Knisja tiegħu tkun dinja li qed twarrab il-bniedem. Dinja li tagħmel ħsara lilha nnifisha. Il-bniedem li jwarrab lil Ġesu u lill-Knisja tiegħu huwa bniedem li jispiċċa l-ikbar għadu ta' ajru u l-ikbar għadu tiegħu innifsu. Għax huwa f'Ġesu biss li l-bniedem jara fid-dinjità tiegħu u d-dinjità ta' ħutu l-bnedmejn bħala wlied Alla. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb illum eżis ħutej li nkunu aħna li nagħmlu differenza fid-dinja. Billi bla kompromessi mad-dinja ngħixu l-fidi tagħna b'ġenerużità kbira.
Mu bil-wieqfa jogħġobkom ħuti jeżies fin-nuqqas ta' ħila tagħna li lanqas biss nafu kif għandna nitolbu il-mulejjenna bil-qawwa tiegħu. Ngħidulu għalhekk qawwina mulej, qawwina mulej. Għal-fidi tal-knejjes ippersegwitati għatihom mulej li jafdaw fil-qawwa ta' ibnek Ġesu li jwettaq dak li wiegħed nitolbu qawwina mulej. Għall-umiltà u l-imħabba li juru ħafna nies ġeddet mulej il-preżenza tiegħek fid-dinja nitolbu qawwina mulej. Għad-batija li jġarbu l-foqra u dawk li huma maħkuma mill-oħrajn biddel mulej il-qlub tal-ħżiena u kollok ħniena minnhom nitolbu qawwina mulej. Għat-talb tal-persuni kontemplattivi wassal l-umanità għal milja tar-rivelazzjoni nitolbu qawwina mulej. Ejjew eżis ħut illum il-ġimgħa niftakru b'mod speċjali f'dawk ħutna li forsi għaddejjin minn xi żmien diffiċli tal-ħajja, minn dawk ħutna li forsi għax m'hemmx il-preżenza tal-Alla fihom iħossu ċerta vojt biex jiskopru mill-ġdejt iż-sbuħija tal-fidi eżis ħuti. Min qalbi nixtieq insellem u nitlob għalikom eżis ħutna li jissegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, forsi għax ma tistgħux tkunu preżenti fil-Knisja minħabba marti u anzjanità. Nsellem lilkom eżis ħutna anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali u intkom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Lilkom insellem u nitlob għalikom li titolbuna nitolbu għalikom u għal dawk kollha eżis ħuti li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Ejjew b'fidi kbira nafdaw fl-Omm tagħna tas-sema it-talba tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li bat lil-ibnek fid-dinja biex jieħu fuqu id-djufija tal-ġisem tagħna, isma' t-talb tal-poplu tiegħek wagħtih l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex iqum għal ħajja ġdida bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tirgħallilna u l-bejt kollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mill-ġuniti u d-dnub tiegħi neħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda Qaddejs,
għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħa il-ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra tad dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Robert Ferrante. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut in-nisrani li jippretendi li għax jemmen kollox jiġi ħwartu żgħar dil-ħajja jispiċċa jitlef il-fidi ta' kif tista' timxi wara l-imsallab u tippretendi li fil-ħajja u xekk il-mulej jifrixlek xi tapit aħmar quddiemek u jiġi kollox sew u xekk. Fil-ħajja tagħna rridu wkoll ngħaddu mis-salib. U n-nisrani li jaċċetta li fil-ħajja hemm is-sabiħ, per hemm ukoll it-toqol tas-salib li jaċċettaw jgħixak f'idej u n-nisrani li jagħmel sens u differenza f'did-dinja u n-nisrani l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Jew għalhekk eżis ħut indur lejn Alla missierna u b'fidi kbira ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw
ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint rejt fija, inti ritejx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna din. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna din. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Il-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Leave
Ejjew eżis ħuti nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nsalmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Issa li mtlejna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u laqgħat ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Ejjew ngħidu 3 Ave Marijiet. Fġieħ it-3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom eżis ħuti mod speċjali llum għal pajjiżna. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.